L-Istat għandu bżonn isaħħaħ l-operat tiegħu bilan li jiġu evitati aktar imwiet marbuta ma' vjolenza bażi tal-ġeneru dan saħħu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif spjega li wara li ltaqa' mal-membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista li huma fil-Kumitati tal-Affarijiet Soċjali u tal-Familja qablu illi hemm bżonn isir ħafna xogħol miż-żewġ naħat tal-Kamra. Nabilani li jiġi assigurati li dawn il-bidliet meħtieġa jsiru kemm jista' jkun malajr sabiex is-sistema ma tibqax tfalli persuna wara l-oħra. Bernard Grech spjega li matul il-jum tal-erba' kiteb lill-Gvern fejn talab biex il-Kumitati tal-Affarijiet Soċjali u tal-Familja jiltaqgħu kemm jista' jkun malajr bilan illi l-stakeholders jingħataw widen. Fil-waqt li saħaq dwar il-bżonn li b'mod konġunt li tieħed azzjoni sabiex flimkien jiġi assigurati li l-awtoritajiet ikunu jistgħu jsaħħu l-operat tagħhom bilan illi traċedji bħal ta' Nicolette Gershi jiġu evitati. Bernard Grech insista il mhux biżżejjed li sempliċement jiġu mibdula l-liġijiet iżda l-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq dwar il-bżonn ta' implementazzjoni u infurzar.